Kif kien mistenni fil-budget tas-sena d-dieħla, il-Gvern ta' Robert Abela reġa' naqas milli jagħmel referenza għal fatt li t-isptarijiet pubbliċi għadhom fidejn Stewart Healthcare u kemm dan se jkun qed ifisser finanzjarjament għal pajjiżna. Barra minn hekk il-fatt li dan il-kuntratt se jibqa' dej ifisser ukoll li matul is-sena d-dieħla se jkollhom jinkrew faċilitajiet addizzjonali fl-isptar Mater Dei minħabba żieda fid-domanda tal-kura akuta. Minnaħa l-oħra u rrepeta għad ta' wedit li jenna nisimgħu għall-aħħar snin fosthom il-bini l-ġdid ta' outpatients fl-Isptar Mater Dei u l-modernizzar ta' ċentri tas-saħħa. U għalkemm din mhijiex l-ewwel darba li qed nisimgħu dwarhom, il-Ministru tal-Finanzi qal li dawn se jkunu priorità. Bħaddiema fis-settur jistqarru ma' Net News li anke dan jista' jitqies bħala kliem mimli bluff u xejn aktar. Dwar il-pandemija, fil-budget ingħad li l-Gvern se jkompli bil-ħidma tiegħu biex tingħata l-booster tal-vaċċin. Minnaħa l-oħra qed tkun imwiet li ssir estensjoni fil-bini tal-Bank tad-Demm kif ukoll ċentru speċjalizzat għal kollezzjoni tad-demm li proċessar u l-ħażna tat-tessuti u ċelloli staminali. Ma naqsux ukoll inizjattivi li l-Partit Nazzjonalista diġà ppreżenta u enfasizza dwarhom fix-xhur li għaddew, fosthom dwar l-importanza li għandha tingħata lis-saħħa mentali, partikolarment wara l-effetti li ħallit il-pandemija. Per eżempju, fix-xhur li għaddew, il-Partit Nazzjonalista qal li l-kura mentali għandha tingħata fil-komunità biex il-pazjent ikun eqreb lejn daru. Issa l-Ministru tal-Finanzi qal li s-sena d-dieħla il-Gvern se jkun impenjat biex jagħmel dan. Barra minn hekk il-Partit Nazzjonalista propona li tkun offruta l-għajnuna mingħajr ħlas għal mediċini first u second line li jkunu approvati mill-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini. Iżda fil-budget, il-Ministru tal-Finanzi qal biss li se jkun estiż il-formularju mingħajr ħafna aktar dettalji. Sa dan it-tant fil-budget 2022 tħabbar li l-anzjani li jgħixu fil-komunità se jkomplu jingħataw €300, inizjattiva li mbdiet fi żmien Gvern Nazzjonalista bħala mezz ta' għajnuna lil din il-faxxa tas-soċjetà li fost l-aktar vulnerabbli. Minnaħa l-oħra l-Gvern qed iwiegħed li matul is-sena d-dieħla se jkun qed jingħataw mediċini b'xejn lill-anzjani ta' 80 sena jew aktar u li jirċivu l-għajnuna supplementari għax id-dħul tagħhom ikun taħt ċertu ammont li ma jgħid x'inhu. Il-Ministru tal-Finanzi wiegħed diversi affarijiet li iżda mhux kollha kwantifika kemm se jiswew għall-Kaxxa ta' Malta.